Il-viżjoni tal-Partit Laburista fis-settur tal-akkomodazzjoni soċjali ġiet diskussa f'laqgħa bejn l-amministrazzjoni tal-istess partit u l-awtorità tad-djar. Id-deputat mexxi l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal li l-Partit Laburista jixtieq li b'mod formali u pubbliku jippreżenta l-idejat tiegħu biex jikkontribwixxi fit-teħid tad-deċiżjonijiet u mhux iħalli l-politika f'idejn il-gvern biss. Il-perit Daniel Mikallef innota li s-soċjetà kull ma jmur qed tinbidel u pajjiżna jrid ikollu politika li tirrifletti l-bidliet. Qal li jemmen li l-gvern għandu ħafna aktar assi li jistgħu jintużaw aħjar biex jgħin lil minnu verament fil-bżonn. F'kummenti ma' One News, Daniel Mikallef qal li fil-laqa ħarriġ ċar kemm il-gvern qed jaħdem b'mod b'saħħtu ħafna fl-istrateġija tiegħu biex dan is-settur dejjem ikun aktar diversifikat u jkomplu jiġu mejjuna aktar familji. Aħna bħala Partit Laburista kommessi illi l-għonet fil-mid-sena storja ta' dan il-partit, dan huwa suġġett li dejjem kien għal-qalb il-Partit Laburista, għadu għal-qalb il-Partit Laburista u fil-fatt nkunu qegħdin nipparteċipaw b'mod formali wkoll bl-idejat tagħna fl-formular ta' l-istrateġija għall-futur ta' dan is-settur f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes qal li l-Gvern qiegħed iwettaq il-manifest elettorali tal-Partit Laburista u jrid li ħalli marka u mentalità ġdida fis-settur. Qal li l-investiment li qed isir fil-bini huwa parti minn kullana ta' inċentivi li qed jittieħdu bħala parti mis-Sistema Nazzjonali tal-Housing. Semma fost oħrajn l-iskema tal-Housing Benefit li minna qed jibbenefikaw mal-2600 familja. Aħna soċjalisti fid-dmir tagħna li ma nħallux lin-nies jaqgħu lura u noffru soluzzjonijiet diversi lil minnu fil-bżonn, temm jgħid il-Ministru Rodri Galdes. Din kienet waħda minn sensiela tal-laqgħat li l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista qiegħda tagħmel fl-okkażjoni tal-100 mit-twaqqif tal-istess partit, ħalli fil-waqt li ħares lejn il-kisbiet jimplementa l-viżjoni tiegħu għal għada aħjar.